Il-Gvern qed ikompli juri biċ-ċar li l-istituzzjonijiet huma tajbin biss jekk jiġbdu l-ħabel tiegħu. Konferma oħra ta' kif il-Gvern jiddarras meta l-famużi istituzzjonijiet li tant jissemmew minnu jazzardaw jikkritikawh. Konferma illi tajilna l-Ministru Byron Camilleri meta bit-tweġibiet tiegħu tanax nifmu li ċ-ċamata li tat l-Awtorità tax-Xandir dwar filmat li der tal-ħabs ma niżlitx tajjeb miegħu u mhux beħsiebu jagħti opportunità biex isir filmat ieħor li juri verament x'inhi s-sitwazzjoni f'Kordin. L-deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir jiena tlabtkom biex nidħol bil-camera persons tagħna sabiex il-pubbliku jkollu stampa ċara ta' x'qed jiġi verament fil-ħabs, bat xi żewġ reminders jew tlieta għadkom ma weġibtunix. Naħseb illi hemm ftit mistoqsijiet qabel xejn il-ħabsa Kordin huwa post ta' sigurtà u għaldaqstant is-sigurtà tiegħu jeħtieġ tiġi mħarsa. Mhux ċara lanqas il-loġika tal-Ministru li pprova jiġġustifika l-fatt li ma tax permess lin Net News jidħol jiffilmja nħabs minħabba talbit tal-proklami. Imbagħad anke rċevejna anke mistoqsijiet tagħkom biex tidħol tiffilmjhom. Imbagħad inħalli n-nies allura jiddeċiedu dwar. Għalhekk mitkom xi tħalluni nidħol nifilmja? Għal xi raġuni li mhux ċara l-Ministru li taħtu taqa' responsabilità tal-ħabs qed jibqa' jagħmel minn kollox biex iżomm lill-ġurnalisti milli jirrapportaw fattwalment x'inhi s-sitwazzjoni vera f'Kordin permezz ta' filmati inediti riċenti. Din mhix l-ewwel darba li Net News talab li jidħol jagħmel servizz mill-ħabs kif jiexed kliem l-istess Ministru. Għaliex għadkom ma weġibtunix dwar it-talba tiegħi biex nidħol il-ħabs għamilt talba reċenti? Naħseb li mhux vera li t-talba tiegħek meta kont għamilt tal-ewwel darba kienu bagħtulek protokoll. Fil-fatt din kienet it-tweġiba li rċieva Net News li fil-ħabs jista' jidħol biss ġurnalista bla kamera. Xi ħaġa li ma tagħmilx sens meta wieħed irid juri viżwalment is-sitwazzjoni wara l-bibien ta' Kordin.